a journey that will inspire you. Witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sina Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ejjew biex jeħejju ruħna sew għal dan is-sagrifiċċju tal-Qudies, naħsbu ftit fistajna qasna l-mulej fil-ħajja tagħna u nitolbu maħfra ta' kollox. Nisqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena libt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamin, bil-għallej mirijiet, tiegħi bl-akbar tiegħi, għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-mulej għala tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jafrinna nubina u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistoqilhom, aktar milli huma stess jistgħu jixtiequ. Xerred fuqna l-ħniena tiegħek billi taħfrinna kull ma jbeżżana fil-kuxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. B'imnek Ġesu Kristu Sina li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-kelma tal-mulej waslet lil Ġona bin Amittaj u qallu: mur Ninwe il-belt il-kbira u xandrilhom li ħżuniithom telet qudiemi. Imma Ġona qam biex jaħrab lejn Tarsis minn quddiem il-mulej. Niżel Ġaffa fejn inserta ġifen sejjer lejn Tarsis. Ħallas il-passaġġ u telaq fuqu biex imur magħhom f'Tarsis, il-bogħod mill-mulej. Iżda l-mulej bat rifnu fuq il-baħar u qamet taqliba kbira, hekk li l-ġifen kien għoddu nqasam. Il-baħrin twerru u kull wieħed minnhom beda jgħajjat lill-Alla tiegħu. U wadbu l-baħar il-merkanzija li kien hemm fuq il-ġifen biex iħaffu minn fuqhom. Iżda Ġona niżel isfel nett tal-ġifen, imtett u raqat fil-fond. Imbagħad resaq fuqu l-kaptan u qallu: Inti kif inti rieqed? Qum u sejjaħ lill-Alla tiegħek, għandu mnejn Alla jiftakar fina u ma nintilfux. Imbagħad bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: Ejjew nitfgħu x-xorti ħankunu nafu ta' min hija l-ħtija li waqa' fuqna dan l-għawġ kollu. Tefgħu x-xorti u x-xorti waqgħet fuq Ġona. Imbagħad qalulu: Issa għidilna, ħtija ta' min ġie fuqna dan il-għawġ? X'inhu xogħolok? Minn fejn inti ġej? Liema hu pajjiżek u minn liema poplu int? Qalilhom: Jiena Ebrew u nqim lill-mulej Alla tas-sema li jagħmel il-baħar u l-art. Dawk l-irġiel beżgħu biża' kbir u qalulu: Dan għax għamiltu? Għax billi hu qallilhom kollox saru jafu li kien ħarab minn quddiem il-mulej.
Mbagħad qalulu, x'se nagħmlu bik biex il-baħar jikkwitalna, għax il-baħar baqa' jżid. Qalilhom, aqbduni u xħiduni l-baħar u l-baħar jikkwitalkom, għax naf li din it-tempesta kollha weqgħet fuqkom ħtija tiegħi. In-nies armaw jaqtfu biex jerġgħu jaqbdu l-art, iżda ma seħħilhomx, għax it-taqlib tal-baħar baqa' jżid kontrihom. Għalhekk sejħu l-mulej u qalu, ja ħasra mulej nitolbuk li ma tħallinix nintilfu ħtija tal-ħajja ta' dan il-bniedem u twaħħalniex ħatja ta' dem bla ħtija għax kont int mulej li għamilt kif oġbok. U qabdu l-ġona u xeħtuh il-baħar u l-baħar raqqat il-qilla tiegħu. U l-irġiel qabadhom biża' kbir mill-mulej u offrew sagrifiċċji lill-mulej u għamlu għediet. U l-mulej qabbad ħuta kbira tibla l-ġona. U ġona baqa' 3 ijiem u 3 lieli f'żaq il-ħuta. U l-mulej kellem lill-ħuta u din xeħtet lil-ġona fuq l-art. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Flimkien ngħidu, mulej, int tellajt li ħajtli minn ġol ħofra. Mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Fid-dwejjaq tiegħi li l-mulej sejjaħt u hu weġibni. Mill-ġuf tal-art li mwiet krab tal-lajnuna u leħni smajtu. Flimkien, mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Int fajtni fil-qieħ ġo nofs il-baħar u l-wiet dar miegħi. L-imwieċ il-kbar u l-ħalel kollha tiegħek għaddew minn fuqi. Flimkien, mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. U jien għedt tgerrixt minn quddiem wiċċek kif nerġa' nara t-tempju mqaddes tiegħek. Flimkien, mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Meta ġo fija kelli ruħi medda, jien fil-mulej ftakart u t-talb tiegħi telet sa qudiemek fit-tempju mqaddes tiegħek. Flimkien, mulej, int tellajt li ħajti minn ġol ħofra. Natikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, bħalma ħabbejtkom jien hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Il-mulej magħkom Miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab li Ġesus saqsih, Mallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu, fil-liġi x'hemm miktub? Inti x'taqra fiha? U dak wieġeb, inti għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha, moħħok kollu. U l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu, sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun, qal Ġesu, u l-proxmu tiegħi minnu? U Ġesu reġa' qabad jgħidlu, wieħed raġel kien niżel Ġeriko minn Ġerusalemm. Waqaf idejn il-ħallilin, dan neżżawh, iċruh bis-swad u telqu, u ħallew nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u rah. Għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u rah għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Ma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdejh, rah u tħassru. Resaq lejh, dewilu ġrieħi biż-żejt u l-inbit u rabatomlu, battellaw fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħasibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus, tom lil tal-lukanda u qallu, u sibu, jekk tom fuq xi ħaġa iżjed irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqa' f'idejn il-ħallilin? Min ħenna lih wieġbu dak? Qallu Ġesu,
mur u għamel hekk intu koll. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-imħabba li ġejja mill-bniedem hija limitata. Inħobb il-min ħobbni. Inħobb il-min jaqbilli. Inħobb lil-min għandi bżonn. U ma dawn nġibu diversi raġunijiet oħra. Il-min għandi nħobb. Ġesu jitlob minna li nħobbu il-proxmu tagħna. Imma din l-imħabba li qed jitlob minna l-mulej tmur lil hemm minn dak li tallimna u trawwimna fih minn meta aħna konna żgħar. Għax inħobb lil proxmu tiegħi ma jfissirx li nħobb il-min jaqbel lili. Ma nħobbx lil min għandi bżonn. Imma nħobb saħansitra lil min lanqas naf. Iktar diffiċli minn hekk hija li nħobb anke lil min ma jġerraħnix, lil min jobodni, il min ma jixtieqlix il-ġid. U allura irridu nagħmlu l-eżami tagħna lil nfusna. Il-proxmu tiegħi minnu għadu fi klassi magħluqa, ċkejkna, jekk kienu hekk ifisser li għad irid nikber iktar fl-imħabba u l-ispirtu tal-mulej. Għax l-imħabba li rrid nitrasmetti mhijiex tiegħi, imma l-imħabba tal-mulej li jrid iwassala permezz tiegħi lill-oħrajn. U allura jeħtieġ li nibqa' għaddej niskopri kuljum minnu l-proxmu tiegħi għalija illum. Il-min irrid nindirizza l-imħabba tal-mulej illum. U jekk wieħed joqgħod attent żgur li jsib ħafna iktar fejn jista' iwessa iċ-ċirku tiegħu u jiskopri l-proxmu tiegħu fil-ħajja tiegħu biex iwassal l-imħabba tal-mulej lil kulħadd. Kun infaħħar Ġesu Kristu. Is-silta tal-Evanġelju li għadna kemm smajna tippreżentanna l-messaġġ ċentrali ta' Kristu. L-imħabba tagħna lejn Alla marbuta mal-imħabba lejn il-proxmu tagħna. Nitolbuk mulej għall-insara sabiex teħlishom minn kull legaliżmu u għamilhom dejjem iżjed bnedmin evanġeliċi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejjew nitolbu għas-soċjetà sabiex int mulej tgħinna tifhem li fik biss tinsab l-imħabba vera. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejja nifs lejju ta' Alla li f'Ġesu tħeġġeġ mill-ġdid il-fjamma tnemnem, tidritta mill-ġdid il-qasba mawġa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejja Spiritu Qaddis, Ruħ tal-Knisja, iġma faqda sħiħa u għati l-frott, it-ħabrik, it-tama ta' kull xewqa tajba, ta' kull min jagħti semu fl-Assembleja tas-Sinodu tal-Isqfijiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna u għatina li fid-dawl tiegħek naraw id-dawn biex bil-qawwa tiegħek isseħħ fina r-rieda kollha imħabba tiegħek bi Kristu sina. Amen.
Itolbu uti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, aħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulejn l-offerti għas-sagrifiċċju mwaqqaf borni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-missieri tas-sema li aħna qegħdin niċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristusina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lumna fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżoħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew. Mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajn. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna. Inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajn. Għax jekk il-ġiel li nagħtuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswinna għas-salvazzjoni bi Kristusina. Għalhekk nissiebu mal-tajja tal-anġli u fer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sina Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mir-rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha għal maħfra tan-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sina Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U raddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħanna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Meta taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof Charles, l-Isqfijiet u l-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla l-Missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu dik l-istess talba li għallimna li ben Alla nnifsu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. L-isna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tiebol nagħtihak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek iħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn nubinna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek għatija slimu laqda li intrit fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu dak li neħħi n-nubit tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina walla li tista' kollox, li s-sagrament li biet qarbinna jkun li kellu x-xorb tagħna, biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu sina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil minn xtutna u natu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkun jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-tana eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja l-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna nubinna, enlisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sintna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlop għalina mit-inbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' tal-tana, Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna nubinna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek.
It-tieni misteru tal-ferħ. Meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Gloria l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrinna nubina, l-isna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ. Meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. ħobżna ta' kuljum matina llum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzja memlija l-mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik isma t-talbtana, Ġesu li twilet għalina, uriet ikun bnidem bħanna. O Ġesu tiegħi, għafrinna nubinna, elisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-fer, meta Sinna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna n-nubietna palma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma t-talbtana, Ġesu li twilet għalina, uriet ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, għafrinna nubinna, eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tal-fer, meta Sinna Marija u San Ġusepp tilfu lil-ġinbina Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna palma naħfru n-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa,
Umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tama tagħna. Slima lik, lilek ngħidu, għaliex aħna t-trufnati u li teva. Lilek nidniedu, aħna li nibku, nonfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfridna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, umbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Sant. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jisriħu fis-slim. Amen. Litanija mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qatt tal-btana. Kristu l-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja talla. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok nina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-dussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob Arka ta' għalina. rabta ġdida. Itlob Bib għalina. ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisna minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li neħi nubit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li neħi nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li neħi nubit tad-dinja. Ħenna lina. Tloba lina qaddisa malla. Biex ikun jisoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilina għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni. Kunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa,
ungawdu lena ta' dejjem bi Kristusina. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, itol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħaris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l Alla fdalek lill-ibnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawben bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja l-għandna l-grazzja l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisinu protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek li nħossu fina bla qiegħda dak li repjitilna l-fidwa tiegħek. In li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artan, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek itlu glorjus saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Uom, imbirek San Giuseppe, arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu bil-qaddisin kollha tiegħu.